Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard ħeġġet lil pubbliku biex jattendi għall-attività politika li se tittella mill-Partit Laburista il-ħadd f'xatt is-Sajjeda Marsa Xlok fis-7:15 filgħaxija. F'din l-attività politika il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela se jkun qed jiġi intervistat mill-editur tas-sit Malta Daily Kien Kutajjar. Hawnhekk Dr. Abela mistenni jkompli jwassal il-messaġġ u l-viżjoni tal-Gvern għal pajjiżna. Il-President tal-Partit Laburista spjegat ir-raġuni għaliex intażel dan il-format tal-attività tal-ħadd. Għamilna dan il-format ta' intervista bil-nies li jkunu preżenti hemmhekk wara wkoll is-suċċess li kellna fl-aħħar attività politika li kienet fil-Gudja fejn ukoll ħadet l-istess format Robert Abela qalb in-nies. In-nies jieħdu gost jiltaqgħu mal-Prim Ministru u mix-xejn tal-Partit Laburista li kien ħeġġu lil kulħadd sabiex jattendu għal din l-ewwel attività minn serje oħra ta' attivitajiet politiċi li ser iwasluna mbagħad għal din is-sena kalendarju importanti. Fil-fatt din l-attività se tkun waħda minn sensiela li se jittellaw b'antiċipazzjoni għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali li se jsiru f'Ġunju tas-sena d-dieħla.